Lura, mana, huwa sanna l-sezzjoni li intom vera semmu u din hija propju tal-ħwejjeġ u fil-fatt qabel xejn nixtieq. Ekk ngħidilkom, jiena jiena u Kristjan għandna dik il- hemm kelma x'tajdilha, ma nistax tiġi f'moħħi dik ir-relazzjoni. Love hate relationship style. Love hate, ole. Ole biex hate imma weh. Allora jien da dejjem naqbad miegħu dal-invera Kristjan fuq il-ġlekkijiet u fuq il-ħwejġ għaliex mhuwiex avventurus xejn u huwa veru safe. Allora kien imur jgħidilhom qabbiżili qbad miegħi fuq il-ħwejġ. Vera? Ġili għattilo. Ġili għattilo. Imma jena xortu jġobni. Kollu xixraqlu, kollu xixraqlu. Għanzi darba tiftakaret l-ek doq il-pjano, kif kont tatam l-dew kont tana l-ek dejk fil-pjano tiftakar. Le ma niftakar, iġdi. Kienu jgħattu vera ġifiri. Le. Imma imbad vera. Ek. Inħobbu l-xurxin. U jinfinnofs. Bella. Niprofa, nirranġa situazzjoni. Sib x'tilbes. L-oraklu! Fanraw maħa l-artistrija tal-parteċipanti tal-lum. Illum ħaddu l-fuqo, mu? ħaddu l-fuqo. Fanraw seħibna għardin xna artistrija għandu, kif ukoll? Jekk l-artistrija tiegħu. Tajjeb li ngħidu li intom tgħidu li dejjem ikun in-nutar tagħha di. Ma kelli sejfi għadi. Le? Ma kellekx ma ħafajtu. Jiena d-doktor Sammut ngħid. Eh, ma nċertat din. Inti nċertajt Sammut. Imma għaw tant Sammut. Għandha ċermen tal-PBS ma le ma qatt ma kien fi għallum ba' fil-verità. Le. Doktor Sammut, imma jgħi kella. Mary Claire Sammut. Għandha doktor Sammut oħra mara. Fenek iktar ikkonfer mombat. Doktor Marianne Sammut. Mela, għajdinna t-tema tal-lum, oraklu. U t-tema tal-lum biex nibqgħu mal-istaġun hija festi tas-sajf. Okej. Għandkom żewġ minuti u ta' midħul l-isbaħ ħad jieħdu l-ħamsin punti. Għandna bikini. Mela, festin tas-sajf. Ara, għardin qalinna ħaj se tibqa' kollha. Ħalli f'idej l-ispjega tagħkom jekk hux ta' tilgħu. Ara, għardin qalinna li ħajamlilna barbecue kbir għal kollu għandu. U ħaj se tibqa' kollha. Issa morra iskom ħajmorru għal-sajf. Tajjeb. Tlieta. L-aqwa li kun hemm it-salset tal-mat. Ersaq lura. Tlieta, tnejn, wieħed tlaqna! Jitlaq il-ħin issa aħna nersqu fuq wara settant għandna l-Mary Claire li mill-ewwel qabdet il-manikin biex il-libsu il-libsa isom f'temu tnejn, għardik naħseb titmur bil-kontra, ta' minn fuq. Jewa, titneħk iċ-ċinturin imma ġonna, għed jiprofaw daħlu l-libsa minn isfel imma ma nafx. Lebda l-libsa li tintlibes minn isfel, suppost intom ilkom dal-programmi kollha tifa. Suppost esperti ta' kif tintlibes il-libsa fuq il-manikina tagħna. Suppost għalkom. All right. Ġozmar, isma' minni. Salaħħar nibs. Salaħħar nibs, vera oraklu, mhux ta' mela għandna lill-harding. Ħanejkom. Bil-mod għandna lill-harding hawnhekk li tipprova jdaħħal il-libsa. Ġozmar qed jgħinhom ukoll fl-istess waqt. Mela, jien kellha millek iċ-ċofli, nixtaqar għasa mill-ġulek, għamlulek. Fadal minuta. Mela, importanti fil-każ, all right, jekk tridu tagħmlu naqra hekk kux vera. Ok, ta' jina kamil ma' dekorazzjoni fuq l-isfar l-weja tal-axħar. Eħm xieħenbek partikolari. Ta' jiefek, eħm diġa, tina Kristian. 40 sekonda. All right, ta' jiefek, dakin naqra festin. Festin. 30 sekonda. Festin, tisa f-buran tarding, all right, tuqqot tuqqot laffariet li f'da tuqqot f'da f'da. Ta' jiefek, mela. Tajjeb għadda. Bizzejjetek. Mela. Tista twafqu li ħin oraklu. Applaus, applaus. Daw tinsewx, daw jaħdmu maħna minn wara l-kwinti. Allura jafu kif għandhom jam. Xkielet spallira. Mela, ħanibdew. ħanibdew minn naħa ta' tana. Ħatispjega jana. Minni? Ma nafx nispjega, imma naħseb li kieku jiena minn dik il-choice li kelli nażel di għax inħossni sejf. Mela spjegi inti, Mary Claire, please, skużawni. Issa d-dipartiment jiena dak ma nitħolx fih, jiena ġeneralment l-ibsuni u koll ġifir dik li.
Provajna għamil basket biex jaqla iktar bħala kuluri. Ħaġa sajfija, xorta, għandek l-isfar, għandek il-fjuri. Xal kien fija ħafna kuluri, l-kuluri xorta. Għajdinna, Ma kellek xej, kieku ma kellekx li bisek imma. Lek, jien xorta kont imma dawk il-kulux, naturali zgur imma rumbella. Brava, brava, brava. Għajna spiega minn tim tijaj, fidejk. Namirakom, anki da dettal. Ok, aħna zilna ktar kuluri sajfin, ċilest, nun affilli għamil ħelu, handbag sajr. Dejti, kolli. Ma għandekx komma l-argument, fint ma tanti tħossi sħana. Tifem, ġifri għand ma għandekx komma, da sleeveless, eżempju, il-kontra, għal-kontra tal-xismu tal-libsa l-oħra għanda l-sleeves, fint. Pero għajdik, ħana id issa xaħġa għal-benefiċi tal-spettaturi. L-lumu daħafna il-tatuz, allora għum il-kurit juri il-tatuz. Għal-benefiċi tal-spettaturi, biex nil-tatuz. Deporta nitkellem, jem. Xina, toġobni ħafna. Inti tiex bega, għajdik. Ma jek forsi dak li kun għafna minn ukonċu, fil-fledej. Eżat. Ma taħtik xef ideja. Taħjeb ek. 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 Bil-muffins, mur dak il-muffins. Il. Arnik. Arnik, ġi. Ġirona. Mela, ġib lek il-muffins. Mela, sa kema xissa, Dinja l-axħar opportunità l-għarding illi idur blikel. All right? Grazie. Ħassoltu dejjem drajni idur likel, ġommar faċċa tieħu ritratti u ħallew il-tina waħda miegħi. Mela, ma jimpurtax. Oraklu fidej. Oh, għarding, grazzi. Ara, nixtieq minn qalbi nirringrazzja lit-tim kollu ta' Xmun Caterers illi dejjem kien iġibilna likel hawnhekk kull staġun, kull festa. Dejjem ikel tradizzjonali wkoll illum għandna l-muffins. Grazzi kbira kulħadd il-familja Borċ illi napprezzawkom ħafna. Grazzi tas-sostentakom ukoll. U l-isponsors kollha ma nixtieqx ninsa mill-kbir saż-żgħir għaliex kieku ma jkunux l-isponsors kieku żgur ma sajtux taraw sibtek kif taraw. Mela. Jaqbillek ġo. Asmilhom oraklu u d-dottori u. Vera jaqbillu. Mela. Kienet ta' xejn deċiżjoni diffiċli. Għal-ħafna raġunijiet. Pero aħna minnaħa tagħna nemmnu illi l-ħamsin punt għandu joħodhom it-tim ta' ġosma. Ħankunu magħkom dal-wana, se tibbi xi fatturi lu ta'. Brava. Ej, kif bella. Isma sar xi ġej, kax inti tifhem. Vera? Ħaf ġiħ kemm. U le. Ilax qiegħed vera.